Il-Partit Nazzjonalista jrid jitfa' l-qasam tas-saħħa lura b'100 sena filwaqt li l-Partit Laburista preparat biex jigverna bl-aqwa proposti. Dan kien l-eżitu ta' konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista li ġiet indirizzata mid-deputat Laburista Chris Fearn u s-Segretarju Parlamentari Glenn Bedingfield. Mr. Fearn qalli ċar li l-PN inqabad fuq siq waħda bi proposti u dawk li qed jippreżenta mhumiex dettaljati u lanqas maħsuba sew tant li mhumiex ibbażati fuq xi studji konkreti. U nnota li dan il-fatt waħdu u ferm tal-biża' u jixed biss li bil-PN fil-Gvern jerġa' jieħu lil Malta lura fi żmien Gonzi PN u amministrazzjonijiet oħrajn passati nazzjonalisti. Irrefera għal proposti li ħabbar il-PN aktar kmin illum fosthom li skontu issaħħaħ il-kura terzjarja li tingħata fl-isptarijiet u jrid jibdel sors ta' kura primarja bħal ċentru reġjonali tas-saħħa ċensu Mowran fi sptar ieħor. Semma wkoll il-proposta nazzjonalista dwar persuni li jagħmlu l-istess xogħol ta' kwalità iżda tiddiskrimina skont mill-liema pajjiż ikunu ġejjin anke jekk huma mill-Unjoni Ewropea. Tem jaċċenna biex il-poplu jivvota lil Partit Laburista ħalli kollu serħan il-moħħ u l-qasam tas-saħħa ma jispiċċax lura għal fażi falluta ta' żmien Gonzi PN. Da kollu juri u jikkonferma avvolja għadna fl-ewwel jumej tal-kampanja elettorali li l-Partit Nazzjonalista sfortunatament, ċertament fil-qasam tas-saħħa ma nissuspetta fuq smoħrajn mhuwiex preparat u allura l-għażla biex inkomplu mmexxu s-sena għas-snin li ġejjin xahar ieħor tittaqa' bil-fors fuq il-Partit Laburista illi ilu snin jipprepara għandu l-esperjenza u nitolbu allura l-fiduċja tal-poplu tagħna biex inkomplu nagħmlu l-ġid li Malti nalgħu. Fl-interventi għaw Glenn Bedingfield innota l-fatt li l-proposti tal-Partit Laburista huma costed, differenti minn dawk tal-PN li huma ankrati fil-konfużjoni. Tenna li l-Partit Nazzjonalista mhuwiex ippreparat kif inhu evidenti mill-proposti fjakki tiegħu. Is-Segretarju Parlamentari qal kif lanqas fi kliemu mhuwiex ċert il-Kap Nazzjonalista Alex Borg meta jgħid li jrid jelimina l-ispiża ta' single permits biex iġib ħaddiema barranin li jaħdmu fis-servizz tas-saħħa, però fl-istess ħin qed jgħid li ma jridx ħaddiema barranin. Fl-isfond ta' dan għal Bedingfield, il-Partit Laburista qed jippreżenta proposti li hemm ħsieb warajhom filwaqt li ġew skrutinizzati mill-ġurnalisti kontra dak li qed jagħmel il-kap tal-PN. Il-Partit Laburista jkun miegħek f'kull pass tal-ħajja. Ma ħadd ieħor ma għandekx din il-garanzija, ma hemmx dan is-serħan il-moħħ. Il-poplu Malti magħna huwa rasu mistrieħa il għaliex għalina kull wieħed minnkom int.